Lanqas titwemmen il-Prim Ministru ta' pajjiżna ma kienx jaf wieġeb kemm żdiedet ir-rata tal-għoli tal-ħajja. Dan hekk kif f'April l-inflazzjoni żdiedet minn 2.1% għal 2.4%, l-aktar riżultat ta' żieda fil-prezzijiet tal-ikel. Bħala Prim Ministru taf kemm żdiedet l-għoli tal-ħajja? L-għoli tal-ħajja ngħidlek kemm għamilna miżuri aħna. Din kienet ir-reazzjoni inizjali ta' Roberta Bela meta affaċċjat b'domanda mill-aktar sempliċi li saret minn Net News. Bil-Prim Ministru minflok iwieġeb prova jirribatti b'mod partiġjan. Dan meta n-nies qed ibatu ta' kuljum minn prezzijiet dejjem jiżdiedu, xirja li qed tola minn xahar għal ieħor, pagi li mhux ilaħqu u piżijiet oħrajn bħax-xiri ta' mediċini illi jkunu out of stock. Iżda skont il-Prim Ministru ta' pajjiżna, il-Gvern tiegħu wettaq ħafna miżuri. Bħala Prim Ministru taf kemm żdiedet l-għoli tal-ħajja? L-għoli tal-ħajja ngħidlek kemm għamilna miżuri aħna. Kien f'Marzu li għadda meta fil-Parlament il-Gvern imblokka l-proposti tant importanti li kien ressaq il-Partit Nazzjonalista sabiex pajjiżna jiġġielet l-għoli tal-ħajja. Dan hekk kif id-deputati tal-Gvern ivvutaw kontra l-mozzjoni kif imresqa oriġinarjament mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Meta kien pressat minn dan l-istazzjon Roberta Bela għalilna biss li hemm dawk li sejjaħ realtajiet iżda baqa' ma weġibx kemm hi r-rata tal-għoli tal-ħajja. Fil-waqt illi nirrikonoxxi illi l-aħħar Retail Price Index wera realtajiet. Dan fil-waqt li stqarri li skontu mhux se jibqa' siket għalkemm fuq ir-rata tal-għoli tal-ħajja bqajna mingħajr tweġiba. Il-Partit Nazzjonalista qed iressaq numru ta' proposti sabiex tiġi indirizzata l-kriżi tal-għoli tal-ħajja fosthom milli l-kola tibda tingħata sħiħa li jingħata appoġġ lill-importaturi u l-esportaturi li tinħoloq ekonomija li toffri jobs pagi aħjar u li n-nies ikollhom aktar flus fil-but, inkluż bit-tneħħija tat-taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro li ħaddiem jaqla minn xogħol part-time jew mill-overtime.